Fil-qudies kollu fit-tmiem din il-ġimgħa se tinqara littra pastorali għall-Avvent mill-Arċisqof Pawlu Cremona u l-Isqof Mario Grech. Fil-messaġġ tagħhom l-isqfijiet jirreferu għal żewġ okkażjonijiet importanti għal Malta s-sena d-dieħla, l-1950 anniversarju min-nawfraġġju ta' San Pawl u żjara pastorali tal-Papa Benedittu XVI. Nixtiequ li din is-sena tkun ta' tisħiħ għal kull min diġà għażel lil Kristu biex jimxi warajh. Nixtiequ nuru l-imħabba tagħna għal dawk li jażlu li ma jridux jimxu wara Ġesu fil-Knisja. Iżda fuq kollox, nixtiequ tkun sena ta' grazzja u ta' deċiżjoni għal dawk li għadhom fin-nofs. Dawk li għadhom iħossuhom insara, iżda mhux qegħdin inwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu biex jimxu warajh. Għada l-ħadd fit-8 ta' filgħodu l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa fil-Knisja Parrokjali ta' Marsa Xlokk fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Għada wkoll fit-8 ta' filgħaxija l-Arċisqof se jżomm l-appuntament annwali tiegħu maż-żgħażagħ fl-okkażjoni tal-bidu tal-Avvent. Il-laqgħa se ssir fis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa u matul l-attività l-Arċisqof se jwassal messaġġ iddedikat liż-żgħażagħ. Il-lejla fit-8:30 u matul is-sibtijiet kollha tal-Avvent, il-Kummissjoni Żgħażagħ tad-Dijoċeżi ta' Għawdex qed torganizza laqgħat ta' formazzjoni u talb għaż-żgħażagħ Ħawċin. Feluq l-ewwel sena mit-twaqqif tagħha, il-Kummissjoni Dijoċeżana Tfal nediet website ġdida li qed jieħdu ħsiebha t-tfal stess. Matul l-attività li ġiet organizzata fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tat-Tfal, l-Arċisqof ħeġġeġ lit-tfal sabiex jgħixu ħajja b'valuri Kristjani u b'hekk iservu ta' eżempju għall ħbieb tagħhom. Qal li dak hu l-aħjar mod li wieħed jista' jwassal il-messaġġ ta' Kristu. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja, żur is-sit www.maltadiocese.org u ħalli l-kummenti tiegħek.